F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sera tat-tajba minn hawn ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ser nospita lil Aron Camilleri, student u kittieb. Aron huwa żagħżugħ pożittiv li jħares lejn il-ħajja u jipprova jieħu minnha dak kollu li jista' jieħu minkejja id-diffikultajiet kollha. Aron kiteb ktieb li fih jirrakkonta kull mument ta' ħajtu. Dan il-ktieb Aron kitbu b'mira li kull min jaqrah la darba jkun qara l-kapitli kollha jirrealizza li l-isfidi tal-ħajja jistgħu jimlowk biktar kuraġġ. Niltaqa' Aron minn hawn ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Is-sera tat-tajba u nilqakom għal prime time illum bdejna xahar ġdid ix-xahar ta' frar, xahar li żgur ħajgħaddi minn quddiem għajnejna daqs żiffa rieħ malajr. Fil-fatt ħanibdew ix-xahar mill-ewwel il-ġimgħa d-dieħla b'long weekend. Għandna l-festa ta' San Pawl, mbagħad niċċelebraw jum San Valentino, wara ftit naqbdu niċċelebraw il-Karnival fi 17 ta' frar, u mbagħad letteralment ix-xahar ta' frar ikun spiċċa. Però mill-li jidher ix-xahar ta' frar ħajkonna ħafna avvenimenti sbieħ fih għalhekk ovvjament kulħadd tkun qed jistennih b'mod ħerqan. Il-mistieden tiegħi tal-lejla huwa t-tielet wild fosta xaraħwa, interist akkanit u kiteb ktieb blan li kull min jaqrah jintelab kuraġġ. Nilqa' miegħi lil Aron Camilleri. Is-sera tat-tajba Aron. Anti ħarawek. Kif int? Mhux ħażin grazzi. Isma' kont se nilqek bl-innu tal-Inter. Kont tagħmel ħajja ħaġa kieku. Imma għandna d-direttur Juventin u qalli jekk iddoqqu. Miskin. Inqum u nitlaq. Qed jirrabja li qed tgħidlu miskejn, Aron ħanoħodlok id-dettalji. Ħalli ovvjament inkun nista' nirreġistrak u nibdew il-konverzazzjoni tagħna. Isem ikun jom? Aron Camilleri. Aron Camilleri. Data ta' twelid? 11 ta' Novembru 1995. Novembru 1995. Ħatalaq 28. Eżatt. Fejn inti mwieled Aron? Il-Pjetà. Il-Pjetà. Residenti. Ħalluqa. Professjoni. Student. Student. Qiegħed fil-fażi finali. Eżatt. Għallu li qed taħdem fuq it-teżi. Eżatt. Għat-teżi inkorporajt passjoni minn tiegħek mal-istudji. Ekku. Fuq x'qed tagħmel għat-teżi? Il-title huwa Music as a Business fej jinkorpora il-mużika minn aspett ta' finanzjarju, fis-sens li fej jidħlu finanzi, il-promotions, kif toħroġ diska mhux għax tara kantant tgħid kif żviluppat il-produzzjoni, il-finanzi li nħarġu biex Il-fatt li għandek passjoni għal-mużika żgur li kull riċerka li qed tagħmel edha ovvjament ittik ħafna iktar għarfien u ittik iktar xi ħaġa sabiħa li tkun qiegħed taħdem fuq xi ħaġa li għandek daqshekk passjoni li isma' x'naf li tħobb ir-rock. Għalik minnu l-ikbar mużiċist jew l-iktar leġenda rock? Ifhem, jiena nisma' rock minn 1970s onwards, jiġifieri mhux ħanejdlek partikolari. Ovvjament ħafna Maltin jgħidulek hemm Freddie Mercury, hemm il-Queen. Ġifiri dawk huma l-allat tal-mużika ngħidilhom jien. Ġifiri m'hemmx persuna waħda li. Id-direttur qallek insejt lil Ozzy Osbourne. Ma naħseb qed jgħidlek hekk għax dak Juventin u biex ikompli jaqbad miegħek. Aron, fidej għandi dan il-ktieb. Dan huwa ktieb li ktibt inti. Il-proġett li tikteb dan il-ktieb nibet ħafna snin ilu. Eżatt. Kemm kellek żmien meta bdejt taħseb fuqu? Nibet minn kelli 13 sena, sens li kont nkellem psychologist dak iż-żmien u kienet qalt li jekk nikteb ktieb il-flus marru f'moħħa li eżempju li nomi ħafna qlieħ minnu hekk. Però dik ma kienx intenzjoni tiegħi għax il-flus marru jiġu pratikament, imma l-messaġġ li m'intix waħdek fil-ħajja ħajbqaw matul ħajtek kollha, ġifieri għalija li ktieb rrid wassal il-messaġġ li f'ħajtek m'intix waħdek u li jekk tafda f'Alla u jekk ħassib lajnuna
ħasir nexxi fil-ħajja. Aron, inti f'dan il-ktib tirrakkonta ħafna momenti minn ħajtek, momenti intimi, sfidi li affaċċajt. Mir-rakkonti kollha ta' dal-ktib, jiena r-rakkont favorit tiegħi huwa r-rakkont ta' Nora. Issa laqgħa ta' hawnhekk, nixtieq nisma'ha naqra minn għandek din is-sitwazzjoni ta' Nora kif ġrat eżatt. Min ħajja l-programm, sabri ħajja l-programm ħajbatu li bess il-żgur wara. Kif ġrat dis-sitwazzjoni ta' Dik Nora? kont qoddis, sminilu, kont nattendi grupp għal xi żmien u kellna qoddis u kien hemm assis partikolari li għal xi raġuni ħaseb nitfajla. Għal il-leader sal-gruppi kien għallu ħodu ħsibu għal tfajla ta' u bad ġi fuq id leader għalli għawa rajt sabiħa għajtlu għetlu għek. U ovvjament peress li jisimni Aron żviluppa Nora għax taqlib ismi bil-maqlub jiġi Nora. U Nora ovvjament tisem ta' tfajla. U peress li għal-ħili tfajla dal-assis baqatek. Baqgħu jaqbdu miegħek fuq Nora. Eżattu, għadhom sallu mill-ġurnata jobbatuli, Nora. Aron, il-ħajja lilek offritlek l-sfidi. Eżatt. Mill-ġurnata li twillit l-ġenituri ma kienux tawhom Eżatt, affarijiet. kienu tawhom tama ta' 3 sigħat ħajja massimu. Jiġifieri jew 3 sigħat jew mut matwelit. Jiġifieri willum għaddi ħanaqat 28 sena dal-waqt. Jiġifieri F'dan il-ktib tidħol ukoll fid-dettall fi żmien li għamilt l-Ingilterra. eżatt, l-Ingilterra prattikament saret xi ħaġa li islimmu l-belt. Fis-sens jiġifieri tilgħu nieżel l-Ingilterra, ġifieri mill-2015 sa sissa fil-fatt ftit xhur oħra nerġa' nitla', ġifieri għamilt l-operazzjoni ta' dari fil-2017 kienet ġila ġejja minn kont żgħir, jiġifieri tabba skoljosis u hekk. Aron, ikun hemm żmien, kien hemm okkażjonijiet fejn għamilt żmien twil l-Ingilterra, il fuq minn xahar. Iż-żmien li tagħmel l-Ingilterra l-bot mid-dar, kif tiddiskrivih? Kif qed inti fil-bidu qiegħed ma' disaħwa jien. Ovvjament mhux kollha jgħixu d-dar, però tkun waħdek, tkun magħhom f'tek u mal-familja tiegħek id-dar għal li tkun waħdek l-Ingilterra hemm baħar enormi jaqsam, jiġifieri meta tkun id-dar tibda tgħid l-allux ġenna u anke meta nkun qed nistudjaw hekk tgħid il-losra ġenna. Min-naħa l-oħra meta tkun l-Ingilterra nkun l-Ingilterra tgħid l-losra kwiet f'daqqa waħda. Isma' Aron għax qed tissemmi l-qegħdin xaraħwa, ġifieri intom koll interisti. Le, jien biss interess. Inti biss interist. Ħutek x'inhu ma mela? Hemm minnu mal-Juventus, hemm minnu mal-Milan, hemm ma' Chelsea, mal-Barcellona, ġifieri prattikament il-klabs kollha li jeżistu qegħdin id-dar. Qegħdin id-dar. Isma' meta jitilfu xi partit tal-Inter jaqbdu miegħek jew le? Żgur, m'għandekx x'asma Jaqbdu. U jekk jitilfu l-Juve jew hekk Bekk skur ħarabes jid. taqbad magħhom inti. Eżatt. Isma' issa nirrealizza anke s-siġġu. Eżatt. Blu u iswed qiegħed, akkanitta veru. Akkanitta veru. Aron, jien napprezza ħafna tal-li ġej sebt il-ħin biex tiġi tiltaqa' miegħi l-lejla u iktar napprezza l-ħin l-investejt sabiex ktibt ktib bħal da għax bih żgur li qiegħed tagħmel ħafna ġid. Min jaqrah hemm barra żgur li ser jirrealizza li għal kull sfida dejjem hemm soluzzjoni u hemm kif telibha. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Fil-fatt grazzi għal Red Elmar. Għallik għandna selezzjoni sabiħa ta' prodotti Red Elmar, jekk tikkombinhom mal-ingredienti favoriti tiegħek żgur toħroġ dik it-tomma perfetta kif ukoll grazzi għal Berokka għalik għandna numru ta' vitamini biex taffaċċa l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku. Grazzi għal Yogiti għalik għandna selezzjoni ta' tejiet naturali b'toma mill-lifjen biex talaq il-ġurnata tiegħek. Kif ukoll grazzi għal Nem Candles għalik għandna xema li kull darba li tixela żgur li ser tiftakar fina għax l-atmosfera li tikkrea d-dar hija atmosfera perfetta. Isma' Aron, tafx ma tkellimniex fuq il-passjoni li għandek għal-basketball. Eżatt, jiena nifforma parti mill Malta Wheelchair Basketball Association, hija sideline tħabba injury, però apparti minn hekk jien team manager ta' Depiro Basketball Club li llum il-ġurnata huwa Sports Club li bdejt 2018 kien attività kont mort u minn hemm bdejt nitrenja il-Wheelchair Basketball. Meta waqaftum bas kienu avviċanani da il-CEO ta' Depiro biex nifforma parti minn klabb, ovvjament. Fi żmien il-Covid kien, jiġifieri fi żmien il-Covid konna waqfin. Kont qiegħed b'inġeri u hekk bdejt nimmissjaħ ovvjament qed Luiva. U ħadd l-okkażjoni. L-okkażjoni eżatt. Isma' kurzità qabel partita importanti tal-basketball. Hekk il-ftit minuti ta' qabel. Teqpa soċjevoli jew aħjar ma tkellmekx. Le, nibqa' ta' però mbagħad kif nidħol fi dressing room hekk nkun naqa' kalm
bat waqt il-logħba mbagħad hemmhekk jiġi Aron differenti. Tiġi l-adrenalina. Aron, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi u nawguralek is-sera tat-tajba. Lilkom it-telespettaturi nħeġġiġkom biex teqgħu hemmhekk, ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami, kif niġu lura ħajkompli prime time. Il-ħajja impenjattiva u tipprova tlaħħaq ma' kollox taf tkun sfida, speċjalment b'enerġija baxxa, b'xorti tajba hawn Berocca. Ippakkjat vitamini B u C u minerali essenzjali oħra, pruvati xjentifikament li b'mod naturali jistimulaw l-enerġija u jgħinuk tagħti prestazzjoni mentali aħjar. Berocca ma fih stimulanti artifiċjali, kafeina jew zokkor. U ftakar, grazzi għal vitamini ta' Berocca issaħħaħ is-sistema immunitarja, essenzjali għal dan iż-żmien. Berocca. Feel energized. Għandek it-tarbija bimnieħer imblukkat, Sterimar Blocked Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma baħar, jelimina l-konġestjoni fl-imnieħer ta' trabi biex ikunu jistaw jieħdu nifs aħjar. Għalhekk il-maġġoranza tal-ommijiet Maltin jażlu Sterimar għall-olidhom. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem aqra l-istruzzjonijiet u l-folliet li ssib mal-prodott qabel l-użu. Baroness is a low-in-fat, lactose-free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Keeping you healthy, Baroness. Best Deal Properties. Għalkemm ngħix ħajja maġda qatt ma nissagrifika jklabnina. Is-sopopomima ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u litteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopopomima, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas-sopop friski Ommima. Soup so good, everybody wants some. Sabiħ li turi lil dawk viċin tiegħek li tħobbhom. Nemnem, xema artiġjanali magħmula bl-imħabba. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Merħba, jiena Kristin Buħaġar, tabiba u direttriċi fl-Isptar St. Thomas. Illum se nitkellem fuq kundizzjoni li taffettwa ħafna nisa, il-PMS, jew Premenstrual Syndrome. Il-PMS hija problema li taffettwa 3 minn 4 nisa li jiġihom il-period, jiġifieri li jkunu għadhom fi żmien li jkollhom it-tfal. Nisa li jbatu mill-PMS jesperjenzaw numru ta' sintomi fiżiċi u kif ukoll emozjonali. Dawn is-sintomi jista' jkunu tant gravi li dik il-mara jew dik it-tfajla tispiċċa laqqas biss tmur l-iskola jew laqqas biss tmur ix-xogħol. U hemm oħrajn li ma jbagħtu xejn minn din il-kundizzjoni. Is-sintomi is-soltu jibdew jiżdiedu wara l-ovulation. Bil-mod jibdew jiggravaw. Jekk il-mara ma tinqabadx tqila wara l-ovulation, l-ormoni estrogen u progesterone fid-demm jibdew jitbaxxew u dan huwa maħsub li jġib is-sintomi ta' PMS. L-aħbar it-tajba hi li ftit wara li l-mara tiġi għal-period dawn is-sintomi jisparixxu. Dan minħabba li l-estrogen u l-progesterone fid-demm jerġa' jibda jogħla. X'sintomi jħossu dawk li jbagħtu mill-PMS? Hemm sintomi fiżiċi bħal uġigħ fid-dar, uġigħ fis-sider, uġigħ fir-ras u sintomi psikoloġiċi bħal dwejjaq, tant li ġieli tkun trid tibki, rabja, problemi biex tikkonċentra, problemi biex torqod. M'hemm ebda test li jindika li tbagħt mill-PMS. Imma jekk tħoss dawn is-sintomi qabel ma jiġik il-period, u mbagħad wara li jiġik il-period imorru għal 3 ċikli wara xulxin
x'aktarx li tbagħat mill-PMS. Jekk dawn is-sintomi iwaqfuk milli tieħu sem fil-ħajja tiegħek u tipparteċipa fil-attivitajiet ta' kuljum, tkellem mat-tabib tiegħek għax probabbilment tbagħti wkoll mill-PMS. Il-PMS jista' jinbidel bl-età u jista' jiggrava f'dawk in-nisa bejn it-30 u l-40 sena. Jista' jkun ukoll aktar gravi f'dawk in-nisa li diġà ibatu minn xi stress jew li diġà ibatu minn depressjoni. Il-PMS jieqaf wara l-menopawża u wara li jieqaf il-period kompletament. Hemm trattament għal PMS, iva hemm, l-ewwel netal hemm trattamenti għal sintomi fiżiċi bħal uġigħ ta' ras, uġigħ tad-dar, uġigħ taż-żaq. Dawn jiġu trattati b'anti-inflammatories bħal ibuprofen jew aspirin pereżempju. Imbagħad hemm trattamenti għas-sintomi psikoloġiċi. Il-pill tgħin ħafna nisa biex itaffu s-sintomi tan-nefħa, tas-sintomi emozjonali u psikoloġiċi. Imbagħad hemm l-antidepressants. Dawn iridu jkunu miktubin mit-tabib. Jekk inti tbagħti minn dawn is-sintomi emozzjonali u psikoloġiċi għal dawk il-ġimagħtejn biss qabel il-period, it-tabib jista' jiktiblek l-antidepressants għal dawk il-ġimagħtejn biss. Imma jekk jara li l-problema tiegħek hija aktar fit-tul u iktar konsistenti, hemm nejn li jiktiblek l-antidepressants għal żmien twil. Tista' wkoll tagħmel xi tibdil fil-ħajja tiegħek, bħal pereżempju tibda tiekol ikel iktar bnin, tagħmel eżerċizzju iktar regolari, torqod tajjeb, issib li xi ħabib jew xi ħadd tal-familja li taqsam il-problemi tiegħek miegħu. Ftakar li hemm x'tista' tagħmel kontra l-PMS. Kellem mat-tabib tiegħek. Jekk tħoss li bħalissa il-problemi tiegħek ma tistax iġġorhom waħdek, ċempel l-emerġenza fuq 112 jew inkella l-Crisis Helpline 179. Ħanilabu kontra 30 sekonda minn hawn u ftit ieħor, però qabel infakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Talion biċ-ċans tagħkom li terbħu prodotti ta' żbuħija. Talion jekk tirrispondu tajjeb għal domanda sempliċi li għandi fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi llum owenbonnici.tv faċli ħafna biex issibuni. Ejdunna r-risposta tagħkom u nisperaw li tkunu intom ir-rebbieħa ta' din il-ġimgħa. Grazzi tal-parteċipazzjoni tagħkom bil-qudiem. Issa nagħtu bidu għall-lob, nagħtu bidu għall-kontra 30 sekonda. Mil-bieraħ uritna valur ta' 160 euro fil-jackpot ta' kontra 30 sekonda. Dak il-valur ħajinbidella jintażel is-set ta' domandi. Dejjem nisperaw li nsibu valuri pożittivi li jżidu il-jackpot, però hemm l-eventwalità kera li nsibu valuri negattivi. Is-sera tat-tajba minn hemm? Nadia. Nadia, li ma setta domandi tixtieq mis-set numru 1 sa set numru 10. Numru 3 jogħġbok. Is-set numru 3 bl-għażla tiegħek u bis-set numru 3 il-jackpot ser jiżdied bi 30 euro. Bdejna fid-direzzjoni tajba. Nadia, good luck. 30 sekonda tiegħek telqu issa. 3, 2, 1. X'jismu t-tim tal-futbol tan-Naxxar f'Malta? Naxxar Proset, mammiferu u ktieb li konna naqraw fil-primarja jibda bid-D. Delfin. Proset, iddividi 24 b'6. 4. Proset, kemm il-plejer ikun hemm fil-ground għal kull tim tal-futbol fil-bidu tal-logħba? 11. Proset, il-flamingo huwa roża mitwelid, veru jew fals? Skada l-ħin. Total Tools. Super on quality, super on price. High pressure washer, 1400 watt, 130 bar. Al prezz ta' 150 euro. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Il-flamingo meta jitwielet ikun gris skur għal-kemm hawn min hawnhekk qiegħed imeri lin-nutar li jkun abjad u n-nutar għalilhom il-gris skur. Is-sera tat-tajba minn hemm? Hi, Vanessa. Vanessa, li ma setta domandi tixtieq mis-set numru 1 sa set numru 10. 1, please. Is-set numru 1. Bl-għażla tiegħek u bis-set numru 1 ħammorru pass żejr lura għax il-jackpot ser jonqsilna b'15 euro. Il-30 sekonda tiegħek Vanessa telqu issa. 3, 2, 1. Il-kelma tużana tfisser 6, veru jew fals? Fals.
Proset. Kemm fih ġranet ix-xahar ta' Jannar? 31. Proset. Fuq liema belt Ġappuniża waqt il-bomba atomika Hiroshima jew Nagasaki? Hiroshima. Proset. F'liema xahar niċċelebraw il-festa pubblika ta' San Giuseppe f'Malta? 19 ta' Marzu. Proset. Din hija parti mill-litju u mis-sieq u nużawha biex niġbru it-trab tibda bil-P. Skada l-ħin, in-notar xtaq jagħmel kjarifika li hemm flamingos li jitwildu bojot, xorta white grey qed tgħid qiegħati fil-gris. Ġifieri in-notar xtaq jagħmel dik il-kjarifika. Jien ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla, ngħid grazzi lil Żara li ħadu ħsieb jipprovdu l ħwejjeġ u ser nagħmel l-appuntament tiegħi għal magħkom għal għada fit-8 u 10 għall-edizzjoni oħra ta' Prime Time. Għada ser nospita lill-attriċi Deandra Ġus fi Strada Stretta konna narawha tinterpreta l-karattru tal-Lilli, karattru li baqa' maħbub ħafna. Skont Deandra għalfejn dan il-karattru baqa' daqshekk maħbub. Niltaqgħu għada fit-8 u 10. Saħħa u lejl tajjeb. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Eva Garden. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.